insellilkom jien Patri Marcello Ghirlando nistedinkom għat-tielet riflessjoni tagħna fit-tieni serje tas-sensiela Kwarta mal-Kelma. Qegħdin interqu fil-Vanġelu skont San Mark. U fl-ewwel 4 riflessjonijiet qed nimmeditaw fuq l-4 eżorċiżmi ta' Ġesu kif ippreżentati mill-Evanġelista San Mark. Il-fatti ġar riflettejna fuq l-ewwel eżorċiżmu ta' Ġesu fis-sinagoga ta' Kafarnaum u darba l-oħra kellna x-xorti l-grazzja li naqraw dak il-Vanġelu sabiħ immens li jippreżenta lil Ġesu joħroġ rebbieħ fuq l-imxajtan ta' Ġerasa. Bniedem illi kien maħkum minn leġun, spiritu ta' mewt, spiritu ta' erda tiegħu innifsu, imma li tinbidel bisħieħ bil-laqgħa tiegħu ma' Ġesu. Tant illi kif rajna fil-Vanġelu jiġi mibgħut minn Ġesu biex jixandar man-nies ta' daru kull ma għamel miegħu il-mulej u kemm kien wera ħnina miegħu. Fil-fatt, l-imxajtan meħlus isir apostlu ta' Ġesu għax idur mad-dekapoli kollha ixandar kemm Ġesu, kemm Alla permezz ta' Ġesu kien wera ħnina miegħu. It-tielet eżorċiżmu illi jippreżenta l-Evanġelista San Mark insibuh fis-7 kapitlu mill-vers 24 sal-vers 30. Imma qabel ma naqraw din is-silta ċkejkna tal-Vanġelu fejn m'hemmx konfront dirett ta' Ġesu mal-ispirtu ħażin, imma xorta Ġesu jeħles tifla ċkejkna mill-ħakma diabolika. Ekku, qabel ma naqraw din is-silta sabiħa ejjew ngħidu it-talba lill-Ispiritu Santu. Talba meħuda mill-għeluq tal-enċiklika tal-mibki Papa Qaddis Ġwanni Pawlu II fuq l-Ispiritu Santu il-mulej li jagħti l-ħajja. Spiritu Qaddis, inti il-ħarries tat-tama fil-qalb ta' kull bniedem. Inti ssaffi dak kollu li jkisser il-bniedem, inti timla l-univers. Il-Knisja tħares lejk li inti mħabba għax toħloq fuq l-art iċ-ċiviltà tal-imħabba. Int, spiritu ta' slim, imla l-univers bl-imħabba u l-paċi. Ejja, Spiritu Qaddis. Kemm hu siwi qabel ma nirriflettu fuq il-kelma tal-Alla li dejjem insejħu id-don tal-Ispiritu Santu. Dak l-istess Spiritu kif aħna nemmnu li tkellem fom il-profeti, kif ngħidu fil-kredu, l-istess Spiritu Santu li nebbaħ lill-awturi sagri biex jagħtuna l-Iskrittura mqazza, l-istess Spiritu Santu li llum jaħdem fil-qalb tagħna biex norżu, nifhmu u fuq kollox nippruvaw ngħixu il-kelma tal-Alla fil-kuljum tal-ħajja tagħna. Ejjew nisimgħu s-silta tal-Vanġelu. Tistgħu tiftħu l-Vanġelu San Mark minn kapitlu 7 mill-vers 24 sal-vers 30. Silta qasira imma bħal dejjem sabiħa immens. Minn hemmhekk Ġesu tela u mar fl-inħawi tal-belt ta' Tir. Daħal joqgħod f'dar u ried li ħadd ma jsir jaf. Iżda ma setax ikun li jinħeba għax malajr semed biha waħda mara li kellha lil-binta maħkuma minn spiritu ħażin. U marret tinxtaħet f'riġlek. Issa din il-mara kienet Griega, Siro-Feniċja min-nisel tagħha. Bdiet mela titolbu biex ikeċċi x-xitan minn ġobinta. U qalilha l-ewwel ħajjiġbgħu l-ulied għax mhux sewwa tieħu l-ħobż tal-ulied u tixħtu lill-ġriebi. Iżda hi weġbitu u qaltlu ekku mulej. Imma taħt il-mejda
il-ġriewi wkoll jieklu l-frak mill-ħobs tat-tfal. Imbagħad qalilha għal din il-kelma li qed mur ix-xitan ħareġ minn bintek. U x'immarret id-dar sabet it-tifla mimduda u x-xitan kien ħareġ minnha. Araw xi ġmien ta' silta. Biex nifhmuha aħjar u ovvjament biex noħorġu għad-dawl il-fidi tremenda li kellha din il-mara li kienet pagana u mhux ludija, sewwa kieku nġibu quddiem għajnejna il-kontorn, il-kuntest ta' din is-silta xkejkna. Ngħiduha bla tlaqtliq ta' xejn. Huwa kuntest ta' nuqqas ta' fidi. Jekk intom tħarsu lejn is-siltiet tal-Vanġelu li jiġu qabel u wara din is-silta, tindunaw li dan huwa l-element komuni nuqqas ta' fidi. Fenna flim. Ftit qabel Ġesu qiegħed id-dar qed jispjega l-misteri tas-saltna lill-apostli tiegħu, lid-dixxipli tiegħu, lil dawk li kienu qrib tiegħu. Imma Sammar kif fakkarna illi lil Ġesu ma bdewx jifhmuh. Ovvjament hemmhekk it-tort huwa tan-nuqqas ta' fidi sħiħa vera f'Ġesu u fil-kelma setana tiegħu. Ftit wara Ġesu ifejjaq pagani ieħor truxu mbikkem illi ftit jagħtih id-dawl. Għandna storja ta' fidi, qed nirriflettu fuq din l-istorja tant sabiħa, fejn hemm il-fidi tidħol il-qawwa tagħna, fejn hemm il-fidi tidħol il-qawwa ta' Ġesu. Interessanti li anke quddiem dan il-miraklu il-Fariżej, l-Iskribi li ma tantx uraw fidi f'Ġesu bħalma nafu anke minn dan l-istess Vanġelu skont San Mark li Ġesu jitolbuh sinjal. U hemmhekk Ġesu jilminta fil-veru sens tal-kelma in-nuqqas ta' fidi tagħhom. Ekku f'dan il-kuntest, f'dan il-kwadru, dan it-test sabiħ tal-Vanġelu, dan it-tielet eżorċiżmu ta' Ġesu fil-Vanġelu skont San Mark, allura l-Evanġelista joħroġ għad-dawl l-importanza, is-sbuħija, il-ġmiel tal-fidi f'Ġesu. Din tfakkarni f'xi ħaġa oħra ġenerali. Ftakru li San Mark jikteb il-Vanġelu tiegħu għall-insara ġejjin minn nisel pagan, għal dawk ġejjin minn background pagan u mhux ludi. Allura neċessarjament ekku San Mark iħoss il-bżonn li jġib dawn il-ġrajiet storiċi marbutin mal-ħajja ta' Ġesu fejn il-pagani juru fidi f'Ġesu. Aħna d-darba l-oħra rajna l-eżorċiżmu ta' Ġesu fuq l-imxajtan ta' Ġerasa illi seħħ f'art pagana fiż-żona tad-Dekapoli. Xorta waħda Ġesu jaħdem. Il-qawwa tiegħu tidher anki fl-art pagana. Hija mara pagana llum illi tinżel titlob minn qalba, tokrok minn qalba il-ħelsien għall-binta. Ġesu jerġa' jfejja jagħti d-dawl wara din is-silta f'art pagana. Ekku San Mark li jagħmel nerġa' ngħid jgħaddi kelma ta' kuraġġ lill-pagani biex jurihom illi l-fidi mhijiex bis-sallut imma għal kulħadd, għal dawk kollha illi jersqu lejn Ġesu, jemmnu li huwa l-Messija u jemmnu bħaċ-ċenturjun taħt is-salib li dak Ġesu huwa tassew binanna. Imma ħaniġu ftit għal dan it-test qasir. Ġesu qiegħed għedna f'żona pagana, qegħdin fl-inħawi tal-belt ta' Tir, qegħdin fil-parti tan-nofsinhar tal-Libanu tal-lum. Kienet art mhux ludija, art meqjusa bħala pagana. Anki jekk Ġesu daħal fid-dar u rrid li ħadd ma jsir jaf, jisu bħal donnu xtaq jistrieħ naqra, San Mark jgħidilna ma setax ikun li jinħaba. Għax malajr semed bih mara, jikteb l-Evanġelista kif smajna, li kellha lill-binta maħkuma minn spiritu ħażin u marret tinxtaħed f'riġlejh.
Araw kif Sammar kien sisti illi din il-mara ma kienitx ludija. Kienet Griega, Siro Feniċja, min nisel tagħha. Imma tinżel għal-kubteħ temmen fil-qawwa ta' Ġesu. Dik titolbu biex ikeċċi x-xitan minn ġobinta. Turi fidi fil-kelma ta' Ġesu, fil-preżenza ta' Ġesu. Interessanti f'dan il-Vanġelu it-tweġiba enigmatika ibsa se nsejħula illi jagħti Ġesu. L-ewwel ħajjiġbgħu l-ulied għax mhux sewwa tieħu l-ħobż tal-ulied u tixħtu lill-ġriewi. Ġesu kien konxju li l-missjoni tiegħu kienet l-ewwel għall-lut u mbagħad id-dixxipli tiegħu il-Knisja kellhom iwasslu l-ġmiel tal-Vanġelu mhux biss lill-lut imma lill-pagani. Allura jgħidilha proprju din il-kelma xi ftit ibsa. Mhux sewwa li tixħet il-ħobż tal-ulied lill-ġriewi, klieb żgħar ġriewi. Ovvjament l-lut kienu jużaw dan il-mod ta' kliem anke llum, sejħel xi ħadd kelb, ma tantx hija xi ħaġa sabiħa. Ekku Ġesu jużah kważi b'mod dispreġġattiv. Jista' jkun kif jikbu ċertu Santi Padri li Ġesu huwa jibes biex ikompli anqal il-fidi f'din il-mara. U x'inhu din il-mara tibqa' tinsisti u bir-risposta li tagħti lil Ġesu turi l-fidi tremenda li kellha fiha. Weġbitu ekku mulej imma taħt il-mejda il-ġriewi wkoll jieklu l-frak mill-ħobż ta' tfal. Araw x'fidi għandha din il-mara. Li tinterċedi għall-binta. Illi tmur quddiem Ġesu anki jekk ma kienitx ludija, anki jekk kienet meqjusa bħala barranija, imma hi emnet li tal Ġesu seta ifejja, anzi seta jeħles minn spiritu ħażin li bih kienet maħkuma l-Aziza binta. U Ġesu japprezza dik il-fidi. Għal din il-kelma li qed, kelma minn li fidi, kelma ħirġa mill-qalb, kelma ħirġa mill-qalb materna li tixtieq il-ġid għall-binta. Għal din il-kelma li qed mur ix-xitan ħareġ minn bintek. U x'immarret id-dar jagħlaq it-test qasir San Mark, sabet it-tifla mimduda u x-xitan kien ħareġ minnha. Araw xi ġmiel. Ġesu illi għall-ewwel bħal donnu xtaq jeħles minn din il-mara, Ġesu jiġi mill-qut, il-qalb tiegħu tiġi mill-quta mill-fidi vera tremenda li kellha din l-omm għall-binta. Għal din il-kelma li qed mur ix-xitan ħareġ minn bintek. M'għandniex konfront ma' xitan, ma kienx hemm bżonn. Il-kelma ta' Ġesu tasal anki minn mili bogħod, f'kwalunkwe sitwazzjoni, f'kull ċirkustanza. Ġesu jirbaħ lil dan l-ispirtu ħażin mhux billi jikmandah bħal fl-eżorċiżmi l-oħra, iskot u oħroġ minnu, imma billi jitlob il-ħelsien lill-missier, jagħti l-ħelsien lil din il-bint bil-qawwa tal-fidi tremenda ta' omma. Xi ġmiel ta' Vanġelu. Ifakkarna fl-importanza tad-don tal-fidi li rċevejna. Forsi kważi dan it-test evanġeliku jenna nagħmlu ftit eżami ta' kuxjenza, ma jien li naf lil Ġesu, jien illi nemmen f'Ġesu, kemm għandi fidi qawwija fiha, kemm nemmen li jmexxi l-istorja ta' ħajti, kemm nemmen li hu kapaċi jidħol f'kull ċirkustanza tiegħi u ta' dawk li jien stess nippreżentalu. Sija kiena sija kiena missier, sija kiena saċerdot, sija kiena ħabib, sija kiena ħabiba. Għal din il-kelma li qed mur ix-xitan ħareġ minn bintek. Forsi diġà minn issa nistgħu nantiċipaw it-talba li missier darba jagħmel lil Ġesu fis-silta li jmiss li nispjegaw. Mulej kattar fina il-fidi. Aħna nemmnu li jint kapaċi tidħol tfejja
u taħles kull fejn hemm il-fidi u l-fiduċja vera fik. Insellilkom.